You got told. Sei a Tarona. At Continental Cars. Le Groupe by Gilda. One for all, Malta's favourite gift. Sena ta' tajba nil-qakom għall-edizzjoni ta' Prime Time tal-lejla l-lum il-ħamis 10 ta' Deċembru. Jekk tirkep time machine u tmur lura 20 sena, tiskopri li d-dinja kollha bħal da żmien 20 sena, kulħadd beda jkanta. Diki, Bahamen, Who Let the Dogs Out, min ma jiftakarix, żgur li kienet naqra reality check kif jgħidu bl-Ingliż, u x'vera ma tirrealizza li d-diska ila 20 sena. Però fis-snin 2000 din kienet waħda mill-ikbar diska, fil-fatt kienet ir-raba l-ikbar diska ta' snin 2000 l-iktar li ndaqqet madwar id-dinja. Mbagħad fis-sena 2001 ukoll din id-diska kienet rebħet ukoll Grammy Award bħala l-best dance track u x'vera ta' dik is-sena. Insomma, Who Let the Dogs Out daqshekk wasal il-ħin issa biex nilqaħdejja lill-mistiedna tiegħi lejla. Fil-fatt il-lejla mija hija l-attriċi u kantanta Ina Robinic. Hello Ina. Good evening. Is-sera tat-tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Grazzi tal-istedina. Isma jiġrilek bħal li meta tisma' xi diska bħal ma smajna qabel. U tirrealizza li għaddu 20 sena. Jiġri żmienu. Ħafna. Jien għandi bżonn tid-dettalji biex nirreġistrak jien. Issa bikun jom? Ina Robinic. Data ta' twelit. 12-3. Inkompli. Le, tista' tieqaf jien li kont sejdlek qed tiċċelebra tliet xhur oħra, le? Eħe. Tiċċelebra. Eżatti. Fejn inti mwilda jien? Pieta. Pieta, residenti. Palissa, Marsa Xlok. Marsa Xlok. Professjoni. Il-Filodu Health Department, l-Istar Boffa. Però, kantanta, għallema uġver. Skola tal-kante. Għallema tal-kant. Jien, il-papa ma ridek bxej, tkanta pop. Klassiku biss il-kanta. Eħe, dak iż-żmien. Kien hemm age gap, so kienu ħobb ħafna l-klassiku. Ma kienx jemmenu dak iż-żmien, ifimni, kienet mhux bħallum, għaw aktar opportunitajiet, le ma tasal imkien. Kien ħafna, iħobb ħafna l-opri, kien iħobb immurjara ħafna l-operetti u hekk, allura. Veru l-lezzjonijiet kont mur bil-moħbi. Kien jinnex xi l-ekmur. Għax jiena ġibta persuna jekk li jekk ngħid irrid xi ħaġa, eħe. Met ngħid where there's a will, there's a way. U kont insiba, kont naqbad tal-linja, mur ħadak iż-żmien ħattart. Għant fil-istjem rinkata meg bdejt. Ejn, jien nimmaġinak li zejra kont vera tifla kujeta. Le, ma tajt. Zajra. Le. Kif kont, ek, id-deskrivi, kif kont, tfal? Nomila tal-kwi, u nomila tal-innoċenti, u nomila ħafna minn ta. Eħe, kont minn dak it-tip tkisser u taħbi? U kollu xġaħalqi, kollu ħaq inkisser u naħbi taħt s-sufan. U taħbi taħt s-sufan. Kont mux xin, u vera kont naħseb pala triċ. Bdejti training minn hemm. Minn dejjem, u rejta. Minn ħutek kollha, minn kien l-iktar vittma tiegħek? Oħti. X'kont tagħmilha? Ara, l-ikbar storja li għamiltilha l-oħtok meta kont tfal. Titkun taf, għadġelli d-dinjimma. Xamil? Darba għabdet miħaj u għahiltin u vera nħrat. U jien kull il-nervi. Nitwar kien il-ħat flaxija u kien tal-iskola fejtija. Nejtli. Xamil tela bil-basket? Zmaġi tela fiskut tal-ilma fil-basket. Batta bil-kodba mxarbin għall-iskola. U għadha misteru ħagġelli dni. Għadha misteru. Kattiva. Ejna kont fuq il-palk, miet ta' drabi, laqas tista' toddhom, però l-iktar darba li kont fuq palk u għamil storja tinkiteb. Li baqgħet tissemma hekk xi ħaġa mhux tas-soltu. Ġlied. Fejjitlu, jien mhix persuna ġellied mbagħad fuq il-palk xi ħaġa jekk nikolla ma bak I'm acting. Għax jgħallu li darba bisem wieħed mill-li ħriċtint. Ommi. Xkun ta' mill dak inar? Xi erba pari għajnej ridu joqtluni. B'dawwar tisem, ma minn xħad. Imma tant kienu il-lines kienu
Lajn, uħawat tisem, u kxift l-istoria, kienet fadalna xie, per-exempio, ma xie ħar pages biex tispiċa l-kommedia, imma dawar tisem, u saw l-indudjenza għandunat. Awċ! Zgur l-direttur pakkja l-kollox, kif ħatru l-pakkja. Backstage ġawba. Ġawba barra, ġor karozza. Għawat tisem, imma għawat l-istoria. In, mux il-sajf li għadda ta' qabel, inti kont parti mill-kast tal-Gbiradu ġej. Irna xilek taħdem ma wieħed mill-iktar atturi li konti l-ek tammik l-ek. Follow ja, dak iż-żmien ta' żar li konna jista' jibda aħna aħna jew m'aħniex. U kulħadd inert xi mhux irna xil speċi, kien hemm atturi li tajt magħhom u ħdimt magħhom. Ma ħdimt ma' Manuel Kassar, ma ħafna u kienu ħafna atturi bravi fil-Biradu ġej u kantanti ta' ġifieri. Imma jiena kont naħdem miegħu, kont il-Ġermaniża li naf bil-Ġermaniż u kont ninterpreta xi jgħidu. Isma, l-ewwel kostum li preparaw lek għal Gbiradu ġej ma ridx tibsu. Għalfej. Kienet prop propja. X'ex kienet il-prop? Għax dan il-Ġermaniż li rid jippikja l-kantant minn li ġie mill-Ġermanja u ġie Malta kien naqra superfu. Allura rrid niftakar il-producer, id-direttur, għalli ħanġib lek xi ħaġa. U ġab li mdok il-ċinek. Isom, dok li jużaw b-mod sensuali. U għabba ek lejja. U xamilt kif urijilek? Ksaħt. Għaj, se taf jendu, toħna għallura, xtejt, marriġ nwaqqaw dawn, u bat jena, u bat jendu naw, speċi, sabja, nisma, jek minti xepi, ejdlu. Nina naħseb li kienet toħroċ dak il-kontrast helu, u l-dienz kienet toħu pjeċir. Imma verma sejt nix. Ma ħassajt ikxkomda toħroġ biċċinga. No, l-ewwel darba qatt ma ġrali. Għal-miliet ma nixtrilek xċinga, ġifieri. Le, ma naħa oġġew mhux quddiem dik l-udjenza kollha. Ejna, Gbiradu ġej, diska minnhom ma stajx tismagħha inti. Lim kienet? Għal dejjem. Għalfej ma stajx tismagħha. Għax ma nismaħħiex. Mara, meta qaluli meta qaluli li hemm il-musical ta' fuq bil-kanċer ta' Freddy Portelli irrid bis-saħħa inkun hemm għax il-kanċer ta' Maltija nħobba u songs ta' Freddy. Imma kelli dik hemm dik is-song klassika għad qed indaqsa llum in-nies uħobuha so di bil-fors żgur ħad tkun hemm, ma kellix dubju u hemm kienet. U mbagħad qabel ma ġifiri kienu ġa sar il-casting u jekka vicinajt l-direttur, għetlu isma, please, id-daħalli dik il-xena. Dik id-diska fakrek ħafna fil-papa? Fil-96, niftakar, wasalna d-dadi, id-dadi dak iżmi l-Ingilterra, għalli, u tela b'dak il-ħaj hopes li ħajinżel għall-aħjar, mkunx l-ewwel darba, kienu mur film ma kienx hija tajjeb. Tokar wasan l-airport, jekk kien sejra żbar, l-airport iġiet kien għadu kważi fin-96. Kien għadu kemm jiftaħ. Ux, għax hekk għandi djaċara marru il-mami, jiena bqajta u Malta. U niftakar tifdajna fil-karozza. Niftakar m'ankel Franz, illum ħallina wkoll. Jaftaħ ir-radio u tibda dis-song, tkun naf biha. Ma taf inti tkun żmien sabiħ li tgħaddi sejjer. Żmien ieber, so. Sejra l-kura. U ma baqax nismaħħa. Nismaħħa biss fil-Father's Day. U tħossok viċin tiegħu, biha. Ejna, meta tiltaqmi għax in-nies għadhom isemmuhulek kull fejn tkun. Tiddejjaq li jirrakkuntaw lek. Le, għax meta pereżempju hekk niltaqmi jew. Kemm kien nidher ċajtir, missier hekk hemm kien orajt. Fimt? Affordable luxury. Ejna, tkellimt ftit ma' sħabek u qalu li l-mistaġbin kemm jibgħatulek videos u ritratti biex jaqbdu miegħek. Ħafna. Ta' xiex imma. Jekk irridu jaqtawni u jkissru l-mobile tal-ġrieden.
Kif minn xiex? Minn fejn ġiet il-biża kbira tal-ġrieda? Dekka kellna, konna d-nażar, nifaker kellna klin, kellna ġnien kbir, konna mbagħtu biha l-problema ta' ġirien tal-imramma, u dejjem tkunu warajja jew hekk u nisimgħu twerża. U tibqa' tinħassa diġa li jiġru jidħol id-dar. Ngħidlu ġewwa tiegħek u barra tiegħek noqgħod fil-karozza ma tara. Inti darba rakkuntajt li rid bih dar għax kellek ġordin. Eh, darba, aw milux postni għadni qed niffinixxja hekk, speċi ta' daħal ġordin, tlaqtlu ġewwa tiegħek u barra tiegħek. U d-dar kien ta' mhix lesta. Tajtilu. Jekk tipnotizza ruħek taħseb jgħaddilek dil-biża jew le? Ma nafx, qatt ma provajt. Qatt ma provajt. Naħseb tanti deep il- Diffiċli. Jien kemm għandu żmien it-tifel illum? 11. 11 sena. 11. Isma' fula maqsuma miegħek. Jiġbħek ħafna. Kulħadd jgħidlek żgur. Ħafna, ħafna. Ħafna. U karattru tiegħek imma mbagħad. Iwa, iwa, preżempju ċajti, bħala sense of humor għandu ħafna, ħafna minni. Fimt? Għandu ħafna. U għalinna mistaġbin kemm il-suppera kissirt id-darħabba fih. Xirti jgħid li bija? Xirti jgħid li bija? Waqt il-homework. Mtaħna meta konna żgħar. Naqbdu naqa' friends, ġabdu naqa' l-friends, għax anki l-iskola, is-sister, ġieli niftakar jien waħda bil-friends mal-blackboard. Imma l-lum ma tagħmel. Niftakar it-tejn. L-lum ma jagħmluhiex. L-lum ma nibdu. Qas id-dar. Kif tibda tolli leħnek jew ħadd? Ejja, dik il-fimt. Allura, jina, x'tagħmel is-sabbat mal-mejda? Nolli l-mejda u t-tirissuppera. U t-tirissuppera daqshekk. Jina, għall-miliet fadal ftit iktar minn ġimgħa, bħallum ġimgħa jkun lejlet il-miliet, normalment ir-rigali tħalli għall-aħħar minuta jew tixtrihom kmieni. Ġeneralment dejjem l-aħħar jisu 4 tim. L-aħħar 4 tim. Imma l-menu l-istaqbad tiktiba. Ija, ta' l-istorajt. Ingrazzabna tal-li ġejt tiltaqa' miha l-lejla, il-kumplament tas-serata tajba, għandi ftit rigali Zara lik biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miha l-lejla. Fil-fatt nafru tuża ħafna l-vuċi u għalhekk grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda biex kun tista' tużhom fil-ħajja tiegħek ta' kuljum, faċli biex iġġorhom u żgur li ser is-swip użu tajjeb għalihom. Kif ukoll grazzi għal College Greek Yogurt għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' College Greek Yogurt, verżjonijiet differenti kombinat mal-frott favorit tiegħek, żgur ser is-sip il-verżjoni favorita tiegħek. Kif ukoll kif jgħidu bil-Malti m'hemm xejn ittieb minn biċċa ħobs tajba tal-Malti flimkien ma naqra konserva vera. U aħna għandna ftit rigali vera għalik. Kif ukoll grazzi għal Benesser Spa biex tirrilassa anke forsi f'dan iż-żmien tas-sena li forsi tkun naqra hektika xi kollok naqra shopping mhux ħażin, għażel issib naqra ħin u tmur il-Benesser Spa biex tirrilassa u sif ftit ħin għalik innifsek. Grazzi ħafna ħina u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġixkom li tiqgħu hemmhekk, ħammur waqfa ta' reklami u kif niġu lura jkompli prime time, però qabel ma nħallikom, infakkarkom malajr fil-paġna ta' Facebook tiegħi Owen Bonici.tv. U hemmhekk fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi nidejna kompetizzjoni din il-ġimgħa flimkien ma' Saving Our Blue. Il-kampanja fejn nippromovu in-nuqqas tal-użu tal-plastik li jintuża darba biss. Kull ma tridu tagħmlu huwa li tridu tirrispondu dik id-domanda sempliċi li hemm fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u meta tagħmlu hekk tkunu qegħdin fiċ-ċans li terbħu diversi rigali grazzi għal Saving Our Blue u b'dawk ir-rigali li se terbħu żgur li ser tnaqsu l-użu tal-plastik li jintuża darba biss għax dawn huma oġġetti li ħajnu kont naqsu dan l-użu tal-plastik li jintuża darba biss. Ħamur waqfa zejra ta' reklami nkunu magħkom minn ftit ieħor pa' hemmhekk.